Madwar 7 artziet tal-baqar imferxin madwar Malta se jkunu rilokati għaż-żona ta' San Niklaw fis-Siġġiewi. B'hekk l-irtieset rilokati se jkunu skont il-livelli Ewropej. Tkellem dwar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja u s-Sajt Rodri Galdes waqt żjara li jagħmel frazzett modern fir-Rabat. Tagħna huwa li dan il-proġett ser jieħu erja li diġà hemm il-farms fuqha, mhux ħajjieħu erja ġdida. Però l-iskop huwa li hemmhekk tiġi organizzata b'farms modernizzati, farms li jkunu wkoll ħanidu hekk aċċessibbli kemm mar-raħal biex ikompli jinvesti imma jkunu tal-aqwa standards Ewropej. Il-MEPA damet 8 snin biex ħarġet il-permessi meħtieġa għal proġett ta' San Niklaw u kien propju ftit tal-ġimgħat ilu li kien approvat l-outline permit. B'dan il-permess l-irtieset rilokati se jkunu 7 u mhux 17 kif maħsub oriġinarjament. Waqt din iż-żjara li attendew għalija tfal minn skola sajf, Galdes tkellem ukoll dwar l-importanza tal-prodott agrikolu Malti, b'mod partikolari il-ħalib. Il-Gvern huwa impenjat li jkompli jaħdem għall-industrija agrikola f'pajjiżna biex b'hekk ikun issalvagwardjat il-prodott Malti. L-konsumatur Malti minn dejjem gawda li jkollu ħalib frisk f'din numru ta' sigħat kollu ħalib frisk fuq il-mejda. Illum il-ġurnata nafu li l-konsumatur Malti għandu fiduċja kbira u maqjus anke dan il-prodott bħala wieħed minn national prides tal-pajjiż u maħna se nagħmlu xejn bħala gvern biex inċaħdu lill-konsumatur minn din l-industrija li tant ħallitilna l-frott matul dawn l-aħħar 30-40 sena. Rodri Galdes tkellem ukoll dwar is-sagrifiċċju li jagħmlu r-raħala li ta' kuljum jaħdmu biex joffru l-aqwa prodott lill-poplu Malti u Awċi.